Id-Dipartiment ta' Xogħlijiet Pubbliċi għaddej b'tisbieħ fiż-żona tan-Nigred fiż-Żurrieq, inkluż b'tibdil ta' għadd ta' bankini bil-għan li jkunu aktar aċċessibbli għal kulħadd. Fil-fatt fi triq Francisco Lejro, b'kollaborazzjoni mal-Kunsill ta' Żurrieq, fl-aħħar jiem inbeda xogħol importanti fuq numru ta' bankini li se jwasslu għall-infrastruttura aħjar. Waqt żjara li għamel fuq l-lan tax-xogħol is-Segretarju Parlamentari għax-Xogħlijiet Pubbliċi Omar Farrugia se jara wkoll żona li tagħmel parti minn Belvedere ta' Żurrieq li se tkun riġenerata fi spazju miftuħ u ta' rekreazzjoni għal familji tal-madwar u kull min iżur din il-lokalità sabiħa. Farrugia sqarri dawn iż-żewġ proġetti huma ċida ta' sinerġija bejn il-Kunsilli u l-Gvern li minna l-beneficjarji ewlenin huma l-familji Maltin. Dak li nwedu qegħdin inwettquh verament bil-fatti u kollaborazzjoni sħiħa mal-Kunsill taż-Żurrieq qegħdin nagħmlu riġenerazzjoni sħiħa f'din iż-żona tan-Nigred propju fi triq Francisco Lejro u anke f'din iż-żona li hawn warajja dan il-Belvedere mill-isbaħ ser inbidluh għal spazju miftuħ għal familji sabiex jiġu hawnhekk u jgawdu mill dan il-ġmiel illi ż-Żurrieq jaf joffri. Farrugia għalli ħares il-qudiem biex fil-ġimgħat u x-xhur li ġejjin jibdew proġetti oħrajn mill-Public Works jitfit mal-Kunsill Lokali taż-Żurrieq. Min-naħa tagħha s-Sindku tal-Lokalità Rita Grima irringrazzjat lid-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi li bil-ħidma tagħhom se jkunu qed isaħħu l-kwalità tal-ħajja tal-familji żriera.